7,000 student diġà għażlu l-MCAS biex minn nhar il-ħamis ikomplu bl-istudju tagħhom. Iżda anke jekk din tfisser żieda fl-applikazzjonijiet, il-kulleġġ qed jagħti ċans sa nhar il-ġimgħa biex iktar studenti prospettivi japplikaw. Dan f'xi wieħed mill-170 kors li jvarjaw minn xjenza, arti, teknoloġija, saħħa u management. Il-prinċipal tal-MCAS Stephen Kakija fisser kif l-iktar popolari huma korsijiet fl-istudji tal-komunità u n-negozju. Hemm ukoll 17 il-kors ġdid fosthom wieħed artistiku fejn l-istudenti jitgħallmu id-drama, il-mużika u l-arti. Naħsbu li hija area illi bija nistgħu nattiraw numru ta' żgħażagħ illi forsi kienu jaħsbuha darbtej jkomplu jistudjaw wara jispiċċaw mill-iskola permezz ta' din l-area tal-performing arts jitlu wkoll li jkomplu jistudjaw u jkomplu fl-edukazzjoni tagħhom anki meta jispiċċaw mill-iskola sekondarja. Interessanti wkoll kors li jħejji l-istudenti għal karriera fil-qasam postali. Kors li qed isir bl-għajnuna tal-kumpanija li tmexxi il-posta f'pajjiżna. Korsijiet interessanti ġdid li qed nipprovaw nintroduċi din is-sena hija marbuta mas-servizzi postali li qed se tkun forma ta' apprentistat mal-kumpanija tal-posta f'Malta. Xi ħadd li huwa interessat jidħol f'dan is-settur u anke jsib ukoll prospettivi ta' xogħol huwa wkoll interessanti. Fl-MCAS ukoll qed iħarsu b'entużjażmu għas-sena skolastika li jmiss, bil-prinċipali fisser li għal kull student dan huwa bidu ta' vjaġġ li jilħaq il-qofol tiegħu meta wieħed itemm il-kors b'suċċess. U s-sabiħ tal-MCAS li tara studenti ta' kull livell, ta' kull background differenti, uħud minnhom forsi jdumu ftit iktar minn ħadd ieħor imma fl-aħħar mill-aħħar isibu wkoll forsi anki nies li fil-passat qalulhom li m'intix tajjeb għal ċertu skola, fil-realtà għax sabu wkoll dik l-erja vokazzjonali li huma tajbin ħafna fiha, isibu wkoll potenzjal li jaslu.